L-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju huma importanti għax matulhom se nażlu l-aħjar rappreżentanti ta' pajjiżna għall-Parlament Ewropew u fil-Kunsilli Lokali tagħna. U għalhekk importanti li kull wieħed u waħda minna jagħmel dmiru u jmur jivvota u jażel lil dawk li verament iridu jaħdmu flimkien għal pajjiżna. Hekk qal l-eks Ministru Luis Gallia, politiku mqabbi li għalih kienet imsemmija is-sena ġdida tal-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalità. Din parti minn ċerimonja li matula kien inawgurat mill-ġdid ukoll il-każin iddedikat lil patriot Malti Dun Mikil Xerri. Minnati f'diskors tal-okkażjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-partit se jkompli jaħdem għal Maltin u l-Awċin kollha biex kulħadd ikollu l-aktar affarijiet bażiċi għal ħajjithom, xi ħaġa li bħalissa tinsab medda. U wieħed li se jkompli jaħdem biex jeleb il-ġlida ta' tniġġis tal-arja. Bil-gvern ma jridx jitkellem fuq din il-problema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lil Luis Gallia għax-xogħol tiegħu bħala Segretarju Ġenerali fi snin diffiċli għall-politika Maltija kif ukoll bħala Ministru fejn serva b'dedikazzjoni fis-settur tal-edukazzjoni. Min-naħa tiegħu Luis Gallia faħħar ix-xogħol ta' dawk kollha li f'dawn iż-żminijiet lesti jaħdmu għall-Partit Nazzjonalista u għal Malta. Saħaq li s-sala dedikata għalih għandha tilqa' lil kulħadd biex tagħti leħen lil kull individwu filwaqt li insista li l-politika hi vokazzjoni nobli ta' servizz favur in-nies. Preżenti għall-attività kien hemm ukoll 4 kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall Kunsill Lokali tal-Imqabba, kif ukoll il-Viċi Kapijiet tal-Partit David Aġus u Robert Arrigo, is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, il-Koordinatur Politiku Jean Pierre De Bono u kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.